Is-6 ta' Awwissu 1916 f'jum is-Salvatur twilet l-eks Prim Ministru mexxej Laburista Dom Mintoff. Huwa kien it-tifel ta' Wenzu Uċetta u twilet f'Bormla. Il-Perit Mintoff studja fl-Università ta' Malta u studja wkoll barra minn Malta f'Oxford. Kien Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista u wara kien deputat mexxej. Mintoff kien deputat Prim Ministru u Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u Rikostruzzjoni fl-ewwel Gvern Laburista ta' Paolo Boffa. Wara l-isplit fil-Partit Laburista, Mintoff sar mexxej Laburista f'Ottubru tal-1949. Il-Perit Dom Mintoff serva bħala Prim Ministru ta' Malta f'erba' leġislaturi differenti. L-ewwel leġislatura kienet dik tal-1955 meta Malta kienet għadha kolonja tal-Gvern Ingliż. Wara li Malta kisbet l-indipendenza, Mintoff sar Prim Ministru fl-1971 u baqa' jmexxi lill-pajjiż sal-1984 kif ħalla postu lil Karmenu Mifsud Bonnici. Fost l-akbar kisbiet li ġraw f'Malta taħt it-tmexxija tal-Perit Mintoff kien hemm dik tal-kisba tal-Ħelsien meta fl-aħħar ta' Marzu tal-1979 il-bażi navali Ingliża telqet darba l dejjem minn pajjiżna. Il-Perit Dominku Mintoff ħalla din id-dinja fl-20 ta' Awwissu tal-2012. Intant is-Sibt filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela sellem il-memorja tal-Perit Mintoff u sostna li bil-viżjoni u determinazzjoni politika tal-Perit Mintoff ibnew il-pedamenti li grazzi għal-jom seħħew ħafna mill-avvanzi soċjali u ekonomiċi ta' pajjiżna.